Minkejja li l-Gvern qed jgħid li se jinvesti 450 miljun biex itejjeb l-infrastruttura taż-żoni industrijali tagħna, l-estimi tal-baġit juru li effettivament tas-sena d-dieħla se jiġu allokati biss €1,500,000. Dan ifisser li bil-kalkoli tal-Gvern stess, jekk f'kull budget se tiġi allokata din is-somma, il-pajjiż se jkun qed jieħu 400 sena biex ilesti dan l-investiment programmat. Dan huwa biss wieħed minn ħafna punti interessanti li hemm moħbija fil-linji tal-estimi finanzjarji li jkunu pubblikati mad-diskors tal-budget illi preżenta l-Ministru Edward Cicluna. L-istess estimi juru illi tnaqsu b'ammont kbir il-flus allokati għar-rinnovar ta' Monte Carmeli, 2 miljuni anqas mis-sena ta' qabel. U anke l-flus għal proġetti fl-Emcast raw daqqa ta' €1,500,000. Il-budget ma żied ebda fondi għal programmi ta' Jobs Plus, ebda żieda għal Childcare Centers u lanqas għat-tagħlim online fi żmien meta hemm bżonn aktar investiment. Il-fondi rekorrenti għall-Università ta' Malta żdiedu b'2 miljuni, mhux l-istess jista' jingħata l-Scale Fawdex fejn l-investiment se jkun wieħed negliġibbli. L-estimi tal-budget jikkonfermaw ukoll li diversi proġetti kapitali ta' toroq se jkunu qed jinbnew grazzi għal miljuni li ġej mill-Unjoni Ewropea. Interessanti li mill-istess estimi jidher li l-Gvern din is-sena ħareġ €200,000 għall-avveniment Lost and Found, avvenimenti li qatt ma sar minħabba l-pandemija. Bl-istess ammont ta' flus jiġu allokati anke għall-2021. Fil-budget għas-sena d-dieħla, il-Gvern naqqas bi kważi nofs il-flus allokati għal proġetti kapitali fil-qasam turistiku.